L-eks deputat nazzjonalista Antwan Borċ inqabad bħala wieħed minn dawk li qed jgħaddi t-tarif lil Defni Caruana Galizia kontra Adrian Delija. Kien żball tiegħu u anke ta' Caruana Galizia li kixef lill-eks deputat li baqa' l-art fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Meta bagħat ritratt lil blogger jew aħjar screenshot ta' partitari ta' Delija jattakkaw lilha, Antwan Borċ nesa jneħħi l-parti fejn seta' jikkummentaw. Xhieda li r-ritratt ittieħed bil-fors mill-kompjuter jew mobile ta' Borċ u minn fuq il-profil ta' Facebook tiegħu. Anke Caruana Galizia nsiet tneħħih u għalhekk lil Borċ kixfitu ma' kulħadd. Ir-ritratt juri wħud mill-partitari ta' Delija li t-tnejn niżlu d-dar ċentrali għatuh l-appoġġ. Nies mhux mill-ħelwin, iktar ħamal li Heavies Defni jinċensu l-iswed u Ġeżmont il-ħajta kien jgħid ir-ritratt ta' Johan Vella li tela fuq Facebook. Vella kompla jikkummenta billi qal li la fil-sin u lanqas fil-parti intima tiegħu biex nużaw kliem iktar pulit ma għandu ħajta. F'ritratt ieħor b'Adrian Delija fl-isfond Vella jikteb hawn aħna l-ħamalli u l-Heavies Defni il-Mekej sella għalik mur indifend demel kollok. Il-fatt li dawn ir-ritratti ntbagħtu lil Caruana Galizia minn Borċ qajjem kritika kbira kontra tiegħu online. B'nazzjonalisti għajruh li falla partit meta kien jaħdem id-dar ċentrali u li aħjar imur il-Parlament ħammel imnieħru kif kien inqabad jagħmel darba. Jirriżulta li Borċ ippanikja quddiem dawn l-attakki u qed jipprova jbellaħħa lin-nies li xi ħadd ħadlu l-mowbajl, daħal fil-Facebook tiegħu ħa r-ritratti u bagħthom lill-blogger tal-Partit Nazzjonalista. Temnu!